Il-kumpanija Stewart Healthcare tilfet il-kawża kontra l-Kummissarju tat-Taxxi dwar il-ħlas ta' madwar 37 miljun euro f'taxxa. Dan wara li fid-deċiżjoni tagħha l-qorti ma laqgħetx it-talba ta' Stewart sabiex twaqqaf titolu eżekuttiv tal-Uffiċċju tal-Kummissarju tat-Taxxi, għalaqstant jiġi deċiż li l-ispejjeż kollha tal-kawża għandhom jitħallsu minn Stewart Healthcare stess la darba kienet li fetħet il-kawża. Kollox ingħata bidu meta d-Dipartiment tat-Taxxi lura f'Novembru tal-2021 talbu lil Stewart iħallsu ftit inqas minn 37 miljun euro f'arretratti ta' VAT, interessi u penalitajiet bejn Mejju tal-2016 u Ġunju tal-2021. Instama wkoll kif il-qorti li nfetħet il-kawża fiha ma kienx il-qorti kompetenti, għalaqstant il-Kummissarju tat-Taxxi saħaq li din il-qorti m'għandix is-seta li tisma' din il-kawża. Intant fi stqarrija maħruġa mill-kelliem għall-Finanzi Ġeron Karwanaċċili u l-kelliem Trasport u Proġetti Kapitali Adrian Delija fisem il-Partit Nazzjonalista itqal kif Stewart għandhom minnu fih ħalsu l-miljuni tal-euro dovuti lil poplu Malti Wawċi mingħajr aktar dowmien, kif kliem il-qorti ma jistgħux jibqgħu jippruvaw jaħlu aktar żmien għal xejn.